Il-President Taljan Sergio Mattarella ikkonferma li l-Italja se tkompli għaddejja bil-proġett tal-pipeline tal-gass mal-Azerbajġan. Dan il-proġett li jaqgħad lill-Azerbajġan ma' Pulja fl-Italja qed isir bisħab mal-Kumpanija Statali tal-Enerġija is-Sokar. L-aħbar ġiet ikkonfermata matul iż-żjara li l-President tar-Repubblika Taljana Sergio Mattarella għamel fl-Azerbajġan u li matula kellu laqgħat twal mal-President tal-Azerbajġan Ilham Aliyev. Matul iż-żjara fl-Azerbajġan, il-President Taljan assigura lill-Azerbajġan li l-pipeline tal-gass se jsir fi żmien maqbul u se jibda jopera fi żmien sentejn. Dan minħabba l-fatt li s-sena d-dieħla jiġu fit-tmiemhom 3 ftehimiet importanti li l-Italja għandha dwar l-enerġija mar-Russja, il-Libja u l-Alġerija. Il-President Taljan flimkien mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Taljan ikkonfermaw dan wara sensiela tal-laqgħat li kellhom mal-awtoritajiet tal-Azerbajġan li diġà investew b'saħħa f'dan il-proġett li mill-Balkani għandu jwassal il-gass fid-djar Taljani. Il-Gvern Taljan sostna li dan il-proġett mhux biss huwa importanti għax se jiddiversifika s-sorsi ta' enerġija fl-Italja, iżda fuq kollox għax il-gass huwa aktar nadif miż-żejt. Fil-fatt, il-proġett se jwassal fl-Italja il-gass naturali, l-istess tip ta' enerġija li bija bdew jaħdmu il-power stations f'Malta wara li l-Gvern waqqaf l-użu tal-heavy fuel oil. Dan wara li l-Gvern permezz tal-Electrogas investa f'power station ġdida li taħdem bil-gass. Proġett li skont l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kien farsa mill-bidu sal-aħħar u li kien qiegħed jaqa' biċċiet. Sa dan it-tant matul iż-żjara tiegħu fl-Azerbajġan, il-President tal-Italja Sergio Mattarella flimkien mal-President Aliyev inawguraw impjant mibni mis-Sokar li wkoll sfat fil-mira tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Fl-inaugurazzjoni ta' dan l-impjant li se jiġġenera bejn 10 u 11 biljun dollaru Amerikan, il-President Taljan fisser dan il-proġett bħala importanti ħafna. Qal li dan jixgħet ir-relazzjoni b'saħħitha bejn l-Italja u l-Azerbajġan. Huwa rringrazzja lis-Sokar talli għamlu dan il-proġett possibbli u tenna li dan huwa simbolu ta' ħbiberija sinċira bejn iż-żewġ pajjiżi.